Il-Gvern permezz tal-Ministeru għall-Ambjent u l-Ippjanar ħabbar skema ta' €250,000 biex issir manutenzjoni u restawr ta' każini u klabb soċjali f'pajjiżna. L-iskema bl-isem ta' ir-restawr għall-każin se toffri għajnuna lil dawn il-postijiet soċjali b'diversi spejjeż fi żmien meta l-pandemija ħallit effett fuq id-dħul tal-każini. Iċ-Chairperson tal-Kunsill Eżekuttiv tal-Awtorità tal-Ippjanar spjega kif se taħdem din l-iskema. Il-restawr għażin imma kif ġaet qed tkopri firxa ta' postijiet u waqdiet fl-irħula tagħna. L-iskema ħad tiftaħ dax-xahar 22 ta' Settembru, l-applikazzjoni tibqgħu jintlaqgħu sa l-aħħar ta' Novembru. Il-budget huwa ta' $250,000 u qed nallokaw massimu sa 5,000 għal kull applikant. L-iskema se tkopri wkoll xogħlijiet li saru minn Marzu tas-sena l-oħra u dawk li se jsiru sal-15 ta' Diċembru li ġej. Il-Ministru responsabbli mill-Awtorità tal-Ippjanar, Aron Farrugia, saħaq kif din l-iskema hija prova oħra tanġibbli ta' kif bħala pajjiż ser noħorġu aktar b'saħħitna wara l-pandemija. Lan huwa illi dak ix-xogħlijiet li jagħmlu jew li bisilhom jagħmlu aħna ngħinuhom fih għaliex il-pandemija fil-verità tkun laqtithom u allura ħsieb tagħna huwa dak ir-restawr, dak il-maintenance xorta waħda kellu jsir biex bekk ħsieb tagħna li noħorġu aktar b'saħħitna mill-pandemija nwettquh bil-provi. L-għaqdiet huma imħeġġa japplikaw għal dawn il-fondi minn fuq is-sit elettroniku tal-Awtorità tal-Ippjanar.